Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li l-ħidma multilaterali twassal għal soluzzjonijiet sensibbli. F'kummenti lil mezzi tax-xandir waqt il-ftuħ ta' 73 sessjoni tal-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda, Dr. Joseph Muscat qal li fl-istorja ta' Malta kien hemm diversi inizjattivi li ħallew il-frott bħal-liġi tal-baħar, il-klima u drittijiet tat-tfal. Sostna li dan huwa l-mod kif Malta se tkompli taħdem biex tikseb iktar riżultati fil-qafas tal-Ġnus Magħquda. Huwa qal dan fl-isfond li ta' kull sena dil-ġimgħa tkun importanti ħafna biex il-mexxejja jiltaqgħu bejniethom u jiddiskutu dwar is-soluzzjonijiet għal sitwazzjonijiet kontroversjali. Il-Prim Ministru semma kif pajjiżi individwali jieħdu inizjattivi bħal dawk bejn l-Istati Uniti u l-Korea ta' fuq. Is-sena oħra konna qegħdin hawnhekk, konna qegħdin nisimgħu kulħadd meta sema dak il-ħin inkwieta ħafna l-eskalazzjoni tas sitwazzjoni bejn l-Istati Uniti u l-Korea ta' fuq. Illum il-ġurnata wara sena jkollna ngħidu li din is-sitwazzjoni impruvjat ħafna. Issa din is-sena qed naraw is-sitwazzjoni bejn l-Istati Uniti u l-Iran. Dwar it-tibdil fil-klima, suġġett li semma ħafna fil-ftuħ tal-Assembleja Ġenerali, il-Prim Ministru Muscat qal li Malta hija gburija li tagħmel parti mill-ftehim ta' Pariġi. Spjega kif is-sitwazzjoni ta' pajjiżna tjiebet ħafna bil-qalba għal gass fil-ġenerazzjoni tal-elettriku, iżda sostna li dan għadu mhux biżżejjed. Ir-riforma l-kbira li jmiss tkun il-pjan li għaddej bħalissa dwaru li issa joħroġ għal konsultazzjoni biex niddeċidu d-data meta f'pajjiżna ma jibqgħux jinbiegħu karozzi li jaħdmu bil-petrol u bid-diesel. Inħarsu l-qudiem li konna data ambizzjuża li mbagħad twassal minnha nnifisha għal titjib fost oħrajn fil-kwalità tal-arja.